Xeni kommoventi fl-ajruport internazzjonali ta' Malta kif it-tifel mill-Eritrea li kienet jgħix fil-Libja war li tilef lill-ommu nġib Malta u kien milquh minn missieru. It-tifel nġib Malta b'ħidma bejn il-Gvern Malti u l-Kummissjoni Immigranti u wara li tliet ġimgħat ilu t-tifel tilef lill-ommu. Fil-fatt l-omm mietet hekk kif kienet qed tipprova taqsam mis-Sudan għal-Libja flimkien ma' Eritrejani oħra. Il-missier jgħix Malta bl-għajnuna tal-Kummissjoni Immigranti u fil-fatt ilu jgħix f'Malta sentejn. Minkejja li l-missier mhux dikjarat refuġjat u jingħata protezzjoni f'Malta u kellu diffikultà biex ikun jista' jingħaqad mat-tifel tiegħu f'Malta. Fil-Libja t-tifel kienet jgħix ma' tijjuh. Jistennieh b'użżieqa f'idejh u viżibilment eċitat kien għall-ħabta tas-7 ta' filgħaxija li l-missier ingħata l-aħbar li t-titjira mill-Libja kienet waslet u li għalhekk seta' jħaddan lill-ibnu miegħu. Qabel inħareġ fis-sala tal-wasliet, it-tifel kien eżaminat minn tabib. F'kummenti lil ġurnalisti mal-wasla tat-tifel f'Malta, kelliema l-familja esprima s-sodisfazzjon tal-missier li issa reġa' ngħaqad ma' ibnu wara d-diffikultajiet kollha li għaddiet minnhom il-familja.